Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Lorita għat-Tard. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna id-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nsiru dejjem sal-aħħar u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Elu il-ktib tal-profeta Mikaea. Ira il-poplu tiegħek taħt ix-xetru tiegħek, il-merħla, il-wit tiegħek maqtuwa għalija ġol-foresta, fil-qalba ta' ġnejna sabiħa. Jalla tira f'Basan u f'Gilad bħal fi żmien ta' dari. Urina eġubijitek bħal meta ħriġt mill-Eġittu. Minu Alla bħalek li jneħħi l-ħażin u jaħfer id-dnub lil-fdal wirtu. U ma żamx il-kolla tiegħu għal dejjem għax lilu jogħġbu juri ħniena. U hu jerġa' jħenna lina, jixħed ħżunietna taħt saqaħ, jarmi ħtijietna kollha fil-qiegħ il-baħar. Ġib ruħek ma' Ġakob bil-fedeltà, bil-ħniena ma' Abraham, bħal ma ħlift lil-missirijietna miż-żmien il-qedem. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek. U rejt imħabtek mulej lejn artek, reġġajt il-Ġakob lura mill-jasar. Neħħejt il-ħtija tal-poplu tiegħek, firtilhom dnubithom kollha. Reġġajt lura il-qilla tiegħek, taffejt is-saħna tal-kolla tiegħek, ngħidu flimkien. Reġġana għalli konna Alla tas-salvazzjoni tagħna, warrab minn fuqna il-killa tiegħek. Se tibqa' għal dejjem tinkolla għalina, se tibqa' għal dejjem tagħdab kontrina, ngħidu flimkien. Mhux int li terġa' tagħtina il-ħajja biex jifraħ bik il-poplu tiegħek, uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għalina, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri iħobbu u aħna niġu għandu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien kif Ġesu kien għadu qiegħed ikellem lin-nies ġew ommu u ħutu waqfu barra u fittxew li jkellmuh. Xi ħadd qallu ara ommok u ħutek qegħdin barra ifittxu li jkellmuk. Iżda hu wieġeb lil dak li kellmu u qallu min hi ommi u min huma ħuti. Imbagħad mett idu lejn id-dixxiepli tiegħu u qal dawn ara huma ommi u ħuti, għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-semewwiet dak huwa ħija, oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej.
Meta nisimgħu dan il-Vanġelu mhux darba u tnejn xi ħud jaħsbu li hawnhekk Ġesu kważi mhux qiegħed jagħti importanza lill-ommu. Imma propjament qed jgħid il-kontlarju. Qed jagħti l-ikbar ċertifikat lill-ommu. Min huma ommi Jeħudi? Huma dawk li jagħmlu r-rieda ta' missieri. Dik hija ommi, oħti u ommi. Uħuti. Xi fisser dan? X'inhi l-aktar ħaġa għażiża? Ir-relazzjoni li tgħaddi, il-ħajja li tgħaddi tal-om lejn l-iben u l-ħajja li l-iben jirċievi mingħand l-om. Imma l-Ġesu mhijiex dejn l-aktar ħaġa importanti. L-aktar ħaġa importanti mhijiex mibnija fuq ir-relazzjoni tad-demm, imma hija mibnija fuq min jilqa' il-kelma. Għax fl-aħħar mill-aħħar dan li ġara f'Marija. Marija saret om Ġesu meta? Meta lill-Alla qaltlu ħajsir minni skont kelmtek. U dak li jgħid Sant Wistin dwar Marija, Marija qabel ma nislitu f'ġufa fiżikament kienet ġa nislitu f'moħħha u f'qalba. U għalhekk Ġesu hawnhekk lill-Ommu Marija ipoġġija bħala l-ewwel dixxieplu kif jgħidilna u jgħallimna l-Konċilju Vatikan it-tieni. Marija hija l-ewwel dixxieplu. Ejjew nitolbuha. U din hija xi ħaġa interessanti jeżies. Għax jekk aħna nisqu nħarsu lejn Marija sempliċement bħala dik fortunata li kienet om Ġesu, allura jien ma nista' nasal imkien. Imma Marija lili u lilek qed tgħidilna ilqgħu il-kelma ta' Alla. Kif għamilt jien. U tintebaħ li hemm u tinbena bejnek u bejn Alla relazzjoni ta' mħabba li ħadd ma jista' ikissirha. Ejjew nitolbuha din il-grazzi lill-Omna Marija, partikolarment aħna li qegħdin f'dan is-santwarju. Tenna nsiru tassew dixxiepli ta' bina. Persuni li l-kelma li jisimgħu ta' Ġesu jagħmlu l-ħila tagħhom kollha u mmexxijin bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu jgħixuha biex hekk dik il-kelma tieħu l-ħajja f'ħajjitna. Ejjew jeżies inresqu it-talbiet tagħna l-mulej Alla u nitolbuh li l-kelma tiegħu tinżel fil-fond ta' qalbna. Nitolbu għall-Knisja biex tkompli taqdi l-missjoni tagħha dik li twassal il-kelma tiegħek lill-bnedmin kollha. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex huma wkoll bħal Marija jarfu jilqgħu is-sejħat li l-mulej jagħmlilhom. Nitolbu għalina l-koll sabiex bil-għajnuna u l-qawwa tal-Ispirtu narfu nagħtu ħajja lill-kelma ta' Alla li lilna titwasslilna permezz ta' omna l-Knisja. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tqaddes il-familji tagħna. Għamil li kull familja tkun tassew għalqa għammiela fejn il-kelma tiegħek tinżera u tagħti l-frott. Nitolbu. Nresqulek mulej li eżies morda tagħna. Għatihom l-għajnuna u l-qawwa.
Għamel li jsibu persuni madwarhom li jduru bihom u juruhom imħabtek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Enna u mulej biex ngħixu kull ġurnata fit-tifħir tiegħek, fir-ratta ħajra li mħabtek u fil-infittxu li nagħmlu dejjem ir-rieda tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, inti ġbartu temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim f'sagrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qadsu kif qaddiż dak ta' qabel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu il-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-Patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan it-tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħelna għalina. Ħaruf li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħelna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu il-mistieri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida. Bi Krist Siedna ngħidu flimkien tliet avamarijiet il-Madonna tal-Bitna ngħidu fġieħ 3 ijiem li l-ġisem tagħha dam fil-qabr. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.